Waħna unek saru 9:30 preċizi. 9:30. Good morning! Kulħadd tajjeb? Bonġur! Inti tajba? Ojwa tajba! Tajba, tajba! Jien illum qed inħoss ħafna sħana. Inti llum ma nafx għandek ilu jeqret. Xejli neqret. Ilu jeqret kif tixel il-kamra joqgħod jitbissem. Imma ilu jeqret u jgor u jgħajja tkun ċaffu li hi. Ek, tara vera sewwa qed ngħid. Raġel sew imma tajja ħasra raġel sew. Raġel sew. Qed inġabar issa. Safra tant qed jitbissem issa hu. Ninsellmu l-kruż. Ara, m'għandux xi jgħid, this is a first. Ejja, kompli, f'idejk illum espresso. Inselmu l-kruż, mela, ħanibda minn din-naħa. Qegħdin taħt il-koordinazzjoni ta' Peter Paul. Dak Noel? Sorry, Noel ta' jien inħawad f'ismijiet. Marija u Ramon, u Vera. Fuq is-sound, il-bonit. U minn hemm iżjed? Gialluca, Gialluca, ovvja, miskin Gialluca. Luis? U Ton Kamil. U għanna l-Vanessa fi kċina, ejwa, imma l-ewwel semmejt il-kru. Il-Vanessa nkellima jiena, għażli korrajt miegħi. Bonġu Vanessa. Ġifieri jintom minn tom korrajt. Good morning. Qed taqbad miegħek illum. Fejn marrit li Vanessa? Eh, orrajt. Għaxi qed tiżri minn naħa l-oħra. Kif inti Vanessa? All right. Illum għandna tliet riċetti oħra interessanti. Bħala starter għandna insalata bil-kinoa u xek. Iva. U mbagħad għandna main course għandna tiġġiġa kapreze bil-fażola u l-patata. Qed ngħid tajjeb u deserta x'għandna? U deserta mbagħad iża bħal mille folje, imma ħanuża aġina, ġew użajta qabel għal xi ħaġa oħra, ma mhux għall-ħelu. Sambat naraw naqra fħan namluwa. Alright, mela sta niġuħ dejk minn hawn u ftit tal-ħin ieħor, jiena ġejt tiegħi. Deserta b'kollox irida ta'. Le, le, dik hemm. X'għandna deserta. Dik Vanessa, Vanessa tippreparanna. Kif? Suppost. Issek ġiha bit-talking illum. Jew qod naħaw jiena noqgħod naħoħra. Alright. U aħna niġu f'kompromess dejjem. Ejwa, bella, konfużjoni konna bejdin. Ma nagħmlu kompromess. Ejja, mela. Il-kompromess ta' fisa minnih illum fissjut u f'xarek. Vera. Dwiefer. Ta' kadwiefer? Ara. Jola, hi. Kollox bittema. Bit-purple. Ejja, Noel. Purple. Purple is our color. Mela, ħbib, ħanfakrukom mal-ewwel għax aħjar nieħu naqra rridni f'idejja jiena. Għax inkella. Għax ġi ftija u qal. Lej, li ftija, jien il mqajjen ta'. Ma tistax tkun ġejt ftija għax tkun imqajjen. Jien lanqum inqum. Jien tista' tqajjemni fl-erba', tista' tqajjemni fit-tmieni, tista' tqajjemni fis-seba', law waqgħet mis-sodda waqgħet. Daqshekk. Mhux bħal ċertu nies li jqumu fis-seba' ta' filgħodu fis-sodda u jiġu f'sensihom fl-għaxra. Tajjeb, jien lanqum inqum. Mela bonġu lil kulħadd. Bravo. Wara li tawni. X'jgħidula di? Ċamata. Ma nitxajta u bejn idna ħbib. Mal-ewwel idħlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Tajjeb għax minn hemm bdiet bedda kollox, għax dis-sinjorina ta' maġem, dis-sinjura għax inkella jaqbeż id-dandi ġiet fid-disaw nos bum. Tajjeb, u bdejt ngħidilha ejja, hekk nisħa nieħdu ritratt. Ih, saru d-disaw nos qalt li. Tittejt il-verità kollha. Biex tkun kredibbli fil-ħajja. Trid tgħid il-verità kollha. Inkella tgħid xejn. Għax jiena vera tgħid. Issa tinċans ir-rid. U bil-provi. Tinċans inwieġbek. Wieġeb. Da biss fuqi. Wieġeb, ejja, wieġeb. Vera, jiena kif ġejt dejt nisimgħu jeqretek ħafna u da. Imma ma kontx nafx ħenu. U bdejt tgħid biex waħda għaddu dak hemm ma jeqret. Ejjoħu nibdew ejja nagħmlu hekk nagħmlu hekk. U mbagħad qed tom id-disaw nofs għandu raġun. Qed tara. U jkollok tibla kollox imma xorta qret. Imma kelli raġun. Imma qriet. Kelli raġun. Sibt it-traffic illum? Ejwa ta'. Dik dejjem. Fejn traffic light. Dejjem l-iskuża tkun. Fejn traffic light. Gianluca, tina l-kamera ta' fejn traffic light. Ħa naraw kux vera. Fejn light. Ħa naraw kux vera. Tajjeb sa dan it-tant sa kemm Gianluca jsibinna naqra l-kamera ta' fejn qed tgħid li hemm it-traffiku. Fejn dak it-tant. Issa issa nsib naqra l-kamera. Wait. Għax kont darba li jaqilbu l-lights idumu 5 minutes. Wait. Wux 5 minutes. Promise, dik il-lajt ċekkjaj. Emma, ħna. Għandha raġun. Wieqaf dik in-naħa tat-taraġġ. Għandha raġun.
Għaxi imma jim mux tiżan kontajtek soluzzjoni. Imma jim marriċ naqsa mitt. Jim kontajtek soluzzjoni. Palke fejdek il-karozza l-bajda. Marriċ. Itla mittaraġ bekk jow bekk li l-ekki wafqulek fuq zebra crossing. Jodu jodu għoreg, nibza. Nibza, hi, nibza. U le, sej, fina, jina emmek jimmur biex naqbat tal-linja, ġifri. Vera. Ejba, mela. Mela, ħbib, intant, grazzi li Skyline Webcams illi dal-ħodu jadġornawna xie kunet jġri barra mill-studio u sana meta nfaqqaw subajna nitolbuhom xi kamera. Il-Vanessa sellimnila. Tajjeb, il-Kruz sellimnilo. Il-Kruz sellimnilo. Issa rridu nsellmu lil dawk li qegħdin jiktbulna fuq Facebook. Tajjeb, għaliex illum kull min qed jikkummentanna fuq Facebook għandkom iċ-ċans illi tirbħu buffet grazzi għal Monte Cristo Estate u allura minn hawn ftit tal-ħin ieħor ser inkunu qegħdin ngħidulkom ukoll xi jikkonsisti r-rigal, però tqagħdkom kif rajtu għar ġitilna naqra sur direttur. Għaliex għadkom kemm rajtu tiġa' mod kbir ta' kummenti illi daħlu dal-għodu fl-ewwel 6 minuti li għandna fil-kumpanija ta' xulxin. Gianluca, faqqanna naqra like, għandna naqra like fuq ir-ritratt bħal ma jagħmlu t-telespettaturi, allura kull min jagħmel like, share, jew inkella comment, tajb għandkom iċ-ċans illi tirbħu. U għajna raw x'tistgħu terbħu ħanħalli kollox f'idejn id-direttur u mbagħad nidħlu fil-ċina. Ġejja miegħi fil-ċina? U le għax inkunu crowded. Inkun tree is a crowd. U ma xejn. Mela jena raw x'tistgħu terbħu meta intom tagħmlu kuntatt magħna fuq il-paġna ta' Facebook. U mbagħad nidħlu fil-ċina. Lestu lapes u karta ħalli tibdew tiktbu l-ingredjenti. Idħol fil-paġna ta' Spring. Inkomplu l-programm Espresso, sa sar il-ħin li nil-taqa ma ħabiba tija ju ta'kom, Svetlana, bunġu, kif inti dal-ħodu? Nisab tajba, ta' nisab tajba, dal-lej unnexxi li n-orqot l-għadda s-sija. Iju, għax mjien batlek minni fil-ħodu, uġibnina. Le, unnexxi li. Normali. Normali jifem, id-dem ikunu s-seba u nofs, s-seba u nofs, le. S-seba u nofs, jifem s-seba u nofs, inkun ġasol. ċaħġek. Isma li naqra, jinti tħal f'wan, pjuttost ta' eta zaħira. Wej, naqra, kellek 13 u 14. 11, 11. Illi 21 sena, wej. 21 sena, kważi kem għandu l-istazzjon. Mela. Unistaw, nejdu li kienu, xkienu ċirkostanzi dejjem għajt li għali li dan l-istazzjon. Ġifri xogħlok dejjem kien. Samamut naħseb wejn, għaliex. Ma nimmaġinanix bot minn hawn ġew. Xogħlok dejjem kien fuq wan. Eħe. Però il-sabiħa jdin, qatt ma ħdimt ma' wan. Li dik hija. Qatt ma kont impjegata imma l-programmi tiegħek jew. Dejjem u hemmhekk ħajibqgħu. Ġifieri kelli opportunitajiet fejn imur stazzjonijiet oħra, però. Sista dejjem żammejt saqaj. Għax jiena hawnhekk id-dar tiegħi. Veru, maħniesa familja. Familja ma nħossniex komda naħseb immur naħdem. Preżentaj diversi programmi. Mhux se nsemmihom kollha x'inkella nispiċċaw. Hemm ta' naqraw. Hemm naqraw. Però l-akbar sodisfazzjon tiegħek żgurġi fl-2007. Għaxar snin ilu. Għaxar snin. Meta rbaħt l-upcoming talent fil-Malta Television Awards. Ilu għaxar snin. Xi fisser dan għalik? Għadhem it-trofej? Użgurri għadem, u dal-axar kelli naqra ta' accident. Iva, it-tifel toħti pratikament rrit jara xini din il-trofi u għaxa u kistri la bicċa u għamilt panik imman bat ommi. Ovvjament sewwiti li u hekk hemmhekk għadha ta'. Għadni niftakrek tiela l-dan l-ewort jiena. Ta' tiskanta għaddi nħares lejha u ngħid tara dak iż-żmien kien l-aktar żmien diffiċli f'ħajti wejn. U rnexxieli li ikolli dik il-karriera, kellet sena sabiħa għalija fil-karriera tiegħi. U kelli dik il-dan, mbagħad ovvjament irbaħt dan it-trofi. Għamilt diversi programmi, kif għedna? Preżentajt diversi programmi u ħadd sen. Lim kien l-ewwel programm tiegħek fuq wan? L-ewwel programm tiegħi kien Homes. Tijak, tijak. Tijaj, tijaj, bis, wahdi. Imma qablu. Qabel kelli kelli PlayStation Challenge ma Tonio, l-mipki Tonio Cardona, u ma Aron u kol briffa. Ħafna programmi. Kanepe, mużajk, kanepe, etnajdlek, etnajdlek, nsemmilek, ġifiri, wej. Programmi tal-ħatwan of sinar marja. Tal-ħatwan of sinar marja. Imma l-ewwel program tijak, tijak. L-ewwel program li produċejt u prezentajt wahdi kien Homes. Homes ġi qabel bikini. Ġifiri, etnajdu. 11 sena ilu, xaħġa. Għaxek bikini lu 10 sena. U għat għandi l-filmati kolla ta' Homes. Għax inti wahda. Jina l-inżom kollu, xan tissa waqaf. Vera? Arkivji taħħa. Għandi l-arkivji vera. Isma, zgur li kull program, zgur li kull program li għamilt, zgur għandek memori zbiħ. Bladu. Zgur, ġifri jista inti jett l-żom il-ritratti, l-żom il-filmati u kolla. Pero, għandekx memori zbiħ t-izolati.
تلقى شاي ما ترجعش تكون بالبادز ما عاش بزاف بالبادز بيت لالا كنت خدت سم في زولاتي تا ل 2012 اي ازا حنوريك الاكثر بيتشا اه ماما لزقول ما حس فيها سيربيا صرت نتضايق عن كان اراهي انت ما عاش بزاف اي نرى اي نرى دان الهابس هو مقسوم في اربع بارتيات ديفرنتي تلات بارتي كانت البارتي فين كنو يسكونتاو السنتنسا وانكا فوق كونفيرما تا بيرسونا اللي زارنا دولودو داوك اللي كنو قدين يسكونتاو سنتنسا على مرض نورمالمنت كنو يو يسكونتاو وقتا من البوست يو نكلا يبدو هناك ويجو اسبورتاتي لين بايزي اخرى في اوروبا مو سبيشالي لانجلترا انا عندك الغوارديان يستنيك سالي اكومبانياك على البوست فين انت تتمور وانت تتمور في التالت بارتي تا دان الهارس الطال اللي فيه باسم سيجو مدهلين علش بوست مش في ستاد تأسيك طيب مش ريستورات على البوست اللي كنتم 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 تيشو فيه تهلو شحين اك نتلفو الهين نتلفو دان انشان بريتسيوس اللي عام وجو شفان الجنة تهلو نيش نيدركم بالسرية تغول سينكلير تتلفو شحين هادو لفاريت للسفتلان اي هاي كول لا داول تي اكتيب بر ازمبيو بالسرية تغول اتنايدلكم ايوه كم هاندو ما وسفل؟ سفتلانا مي اكثر يقولك للنورمال لسا سفل سفل خليني مش خلي الجنة بالسرية تعرف ليه؟ ليه؟ يا بيت نجي ولو هاي نجي ايه سأتي اوكي هنا زين بالسرية تعرف ليه؟ Svetlana, lana onor ma jisomu kumpanija lil xulxin f'dan il-kastik. Biex ħan iqbaħ f'raw bisfer? Biex ħan iqbaħ f'raw bisfer? Fim taħna bejni għan iġa għan id-din niftemu għan naraw kif ħan għamlu. Sewa, taqtax għalbek. Għarra iqbaħ jow. Sewa. Fim. Ejdu, sama għaddu kemmen bżon. Smaġ bizza. Il-lumet nifqu. Le, ismani. Dakinar kien kastik. Li pratikament għal xej ħattu jini, ma rittu t-tuħli li. Insejta xiex ħattu. Le, rittu t-tuħli li, għaxin tom kontu tafu li jina nibza mitlam jalek kiene. Jina nsejta, onestament, onestament. Għaxin għal kont parti mill produzzjoni. Għamil 30 biex ġejt ftijaj għal dak il-kastik. Imma kien kastik għal-min forsi mux familjari mezzolati, dan kien sar fil-ħabs l-antik, kienu 6 personalitajiet. Ħamsa. 5 personalitajiet, vet l-għana kienet wahda minnom, kienet għalet kastik. Kastik kolla ħattom jien. Ver, ħadd ħafna kastik. Ħadd xiex ħadd bada ta. Le, dak hekk għażiltu. Ma kont inkwitajt naqra. Naqra. Ħaddu naqra fuqek personali. Tajjeb għandna ritratt tiegħek ħanitlob naqra lil Gianluca itina naqra dan il-ritratt hija. Ilu naqra ta'. Oh, qasim ma niftakru dak ir-ritratt. Mhux hekk dik intix. Kelli xi sena hemmhekk kommi tajtu xi sitt xhur. Għaxina l-album tiegħi ħdejk ir-ritratt hemm kemm kelli żmien. Jibba narax t-istiba, he? Bis-serje, ta? Le. Ara. Dibbe, kiko xaħat tajju li sa jini glina, fek zve. Zgura. Kiko xaħat tajju li da kien... Ma bħaxin xibax taħseb. Kiko xaħat tajju li jgħid li min taħseb li din il-personalita? Laqas kon naqta li zvet lana. Ara, xieħli. Xaħsbu.
Ma nafx. Nowel ni t-sibax. Nixibax naqra. Ma nafx, t-sansqas u l-legnis. Ommi, tajt l-pajt nixibax, ma nafx. Tisbaħa għalt li muxi. Isman. Isman. Isman naqra. Darba fil-intervista kontet li tħoss li inti naqra dizorganizzata. Ħafna, mux naqra. U difett. U difett prinċipali tiegħek huwa li tħalli kollox għall-aħħar minuta. Għadek jekk jew tranżajt naqra. Ħanejdlek, jiena Josef. Tafu inti, jħob kollox bil-eżat, u jekk dan ikun hekk jirranġaħ, insomma, aħna niċċajtaw naqra miegħu, ngħidu lu għandek ftit OCD però ekku, ovvjament jekk tagħmilha mal-ħarf issa nassir bħalu. Ġifi sirt organizzata. U sirt organizzata iva. Ma tħallix għall-aħħar minuta jew għad. Dik le, dik iva din dik. Ma dejjem jirnexxieli. Fimt, ġifiri għal-kem nħalli għall-axħal minuta jemmi nesċieli. Għandi naqra minn. Imma fil dizorganizzazzjoni, le, dik sirt organizzata. Proverbju Ingliż. It will be all right on the night. Mena u bidem, ġifiri. Ma ġara xejn. Zdet l-għad bati bil-bordati? Ija, ta. Speċjalment bħalissa. Sidi ma t-umburda ta' ħażina, per eżempju, għandek ġurnata. Ejja, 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 jiskont kif ma xi daw għalek il-burda. Per eżempju, għal xiex umburda ta' ħażina. Xaħat per eżempju inkunad li ma ġejġ fsijaj, u xaħat jgħid li kelma li ma d-doqlix dak il-ħin, per eżempju, dik wahda minnom, fim? Jek per eżempju joħodni xaħat bil-ħlewa fil-ħodu għajt għandu ġurnata. Tajba ħafna. L-aktar ħagġa li trabjak b'mod ġenerali. Xaħat fuħa u għej. Tal-li kell, inti ħat ikol maħna, tessan. Eħe, all-right. Li trabjani? Il-facċolizmu naħseb. Ok. Dik, u minn qoddimek jgħidu lek, hi, kemm inħobbu, kemm warajk. Kif tirrilassa? Insa dal-perjodu. Dal-perjodu, ovvjament, għastem minn wejn, jiena nħobb nara ħafna l-episodes, TV series, u għadni għandi xi 25 għaddejjin bħalissa. U peress li qtajt kollox xumet kull ġimgħa nħar. 25 sir. Ija, imma. Għax għandi jepp, u għandi jepp, tgħid li x'wasal. Imma preżempju llum tara dak u għadha tara kif. Jekk preżempju taf x'inti ġimgħa d-dieħla toħroġ episod ieħor u naru. Għandek ċans tara? Ew le, għandi xi 70 wieħed qed jistennew. Mek, stand by. Mela, nżbitla nħan nifqu naqra hawnhekk għalissa għaliex jiena rid immur naqra fil-kċina x'wasal il-ħin għad-deżerta, ġifieri joqgħod attenta għal dak li ser insajru flimkien ma' Vanessa u allura nħeġġitkom biex mal-ewwel itlestu lapes u karta għaliex ser nippreparaw l-ingredienti tad-deżerta fil-programm tagħna. Però qabel ħanfakkarkom naqra fin-numru tal-SMS issa Svetlana dalwaqt ikollha Agnes's Corner. Looking forward għaliha tajna xi dejjem insegwi għajja. Alma Agnes Pandolfino bħal ma nagħmlu bħal kull nhar ta' ġimgħa mal-personalitajiet tagħna, jien ma nkunx nafx ippreparat. Alla volja ġieli. Kollox f'idejja ġieli. Imma ġieli inti ngħid isma Svetlana hekk jew Svetlana x'in kunna. Tiegħna tips. Eżatt. Mela ħammorru nfakkrukom naqra n-numru tal-SMS imbagħad nidħlu fil-kċina. Ibbat SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-50-13 u fit 30 ta' ġunju li ġej tista' tirba saqqu king size. Dorsi l-Elizir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing, the bedding collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sem, ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-50-13 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Mela, ġejna fil-kċina, kemm ħadd pjaċir ġi moħra ħi. Ullu manna maħna li Svetlana Muscat, wiċ familjari fuq il-televiġin, naf li jinti tajba smajtek tajt il-wejn. Tġa smajtni. Iwa, dima kienieċ preparata fil-mistoqsijiet, tista tgħid li kif bqajt ħabiba ma wej wara li għamillek dik il-biċċa xogħol. Iva, hi ma m'hemmx tagħmel u fajn aħna l ħbieb ta'. Mux ġifiri. Ija, ma dik il-bicċa xol. Dik il-bicċa xol, għaddi ħat t-sel biberija fuq dik il-bicċa xol. U meta naf li provajajni, miskin. Jek provajajni, different story. U provajajni. Different story, different story.
All right, Mela. Għalek, għalek. All right. Issa, għalli da li jinti tħobb iż-żom kopja ta' kull ħaġa li tiħu sem fija u x'nafjien. Ekkontiva. Ema dekx? Le, ma. Ema m'għandekx trabil għallum. Għax dil-biċċa soltu jagħmilha section għalija fuq Facebook. Ivi, biex hemmhekk nara jiena. Bħalissa ħabba l-erection. Il-ħinijiet imbidlu, mawx l-election. U l-ħinijiet imbidlu. Ma tkomx tagħmluha fuq Facebook. Qalli li ma jistax jagħmilha, basta kollox state of the fart għandu għaw, dal ħafna makkinarju x'naf jien. Issa fil-każ jekk tittara fiċċu on demand. Alright, alright, hekk. Tax, m'hemmx tagħmlu. Rajt li trat tiegħek fuq fejx il-book. Edha mat-tifel tiegħek. Ma ġibtux hawnhekk, għax jiena ma nafx toħox pjaċiru. Jaqt Facebook ma ġara xejn. Imma la jidher it-tifel tiegħek. Inti aċċettajt li tiġi fuq it-televiġin. Liem wieħed, liem wieħed. Fej it-tifel għalek. Open inverted commas. My son just told me that I am too old now. Sad face. Close inverted commas. Le, ma kienx hemm inverted commas ta'. Le, għaxġik għax qed nikkwotak tal-politika mhux hekk jagħmlu biex tikkwota biex mhux jien qed ngħidha x'qalet hi. Eżatt, eżatt. Ma nistax niftaħlek libel li ġifieri. Le, għax qed nikkwotak hi. Mela, dik konna fil-karozza eginis u konna d-dejjin, insomma, u ġiddin id-diska. U għat l-wejdin marelli, li bila id-diska l-ħad bum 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 marasi. Insomma, ta' ħabtu l-borom. L-borom, eżatt, eħe, daw. Għalli ma, għalli kem qed tixjieħ, kem sir. Għandi 32 sena u jiġi jgħid li hekk, kisa da għandu 13, jiġifieri kull minn bejnietna 19-il sena. Jiġi jgħid li qed inħixjieħ. Kallak raġun tinħaraq. Kallak raġun tinħaraq. Għax mela dak diskors. Qatlu jien. U għax inti mbagħad erġajt open inverted comma so dak tip feeling pissed off. Kemm ħadita bikbira dita tu xi punish. Kieku inti ma toħodix bikbira t-tifel tiegħek ta' 13-il sena għandek 32 jiġi jgħid li kienet kbira. Aħna n-nisa daqxej sensattiv u kol fleta biex to cut him some slack. Miskin, għax mxekku, għax tara miskin tatu xe panix. Xerraqni. Ħażin, hi, għamilla naqrilma jow xaħġa, Peter, jow mux inti l-wejter. Għax inti l-wejter is-soltu. Insomma, insomma aħna sensattivu. Imma kif qedlek il-litrat tat-tifel ma ġibtu lek xi ġibtu mhux. Ħa xxerdu inti. Imma m'issal xerridu lek jienu għax dan. Alright, ma ġara xejn. Issa jiena nixtieq nagħmilha ċara li jiena nirrispetta l-opinjoni ta' kulħadd u żgur ma nitkażax u li kieku kien filgħaxija ma kont ngħidlek xi ħlief proset. Għax tixraq lek żgur, imma li tippreżenta programm daytime bil-bikini naħseb tumaċċi. Għadd ma kont bil-bikini ta'. Le. Le, l-isem kien bikini biss. Nix immaġina li għandu bil-bikini. Immaġina li tixraq lek imma dak iċċoċak għalli ta' mmur inti jilu f'nofs ħalqu. Le, għadd ma preżentajt bil-bikini imma tarax mela. Għalli da. Isma, u dak iż-żmien ismani għax 10 snin ilu kelli figures ta' barra minn hawn. Ew xorta ma kontx tippreżenta bil-bikini ma tarax. Għax jien qed tal-wara l-offsinar qisu ma jmorx imma ma kontx naf. Qatt ma preżentajt bil-bikini. Gidibli mela. Rajtux jagħmel lek. Gidibli. Ta' fdawx darb'oħra. Però faħrek ukoll biex id-diskors ikun sewwa iwa x'qalli dik tgħidx kemm prava għalli dik granulated mill-università fil-marketing. Mhux granulated dej. Graduated. Owe! Xaħġiek, xaħġiek. Fil-management, fil-management. Mela ġa gidibli, għax marketing għalli. Marketing parti minnu, ma fil-management. Parti minnu. Eżatt. U reċenti mort New York u tgħidx kemm oġbitek. Rrid nerġa' mmur. Ma ġbitek. Ma ġbitek. Aħ, niġi. Sabiħ, aħjar minn l-Awstralja ta'.
Għaxina kont l-Australia. Vera, taħseb għajja. Ija, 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 zba ħafna. Ara, jien għatma mort New York. Ara, jina nara, darba fħajtek New York tittamela. Tittamela. Eżat. Għax tmur fej tmur, tara dok raffariet, inti kunt ġarajtum films. Fil-filmijiet, eħe, allura tħossok home. Eħe. Specialment meta tmur 9-11. U shopping tajjeb ħafna. Jista' jonqos. Isma' ħana mill-lek quiz ħafifa, eh? I mela, mela. Three questions, ibda, ibda. Three questions. Kemm hemm skycapers New York? Taf x'inhu skycaper? Skyscraper. Ewwa. Issa wejdi tikkoreġi. Ma tafx kemm hemm skycapers? Le qalbi saħma qatt x'noddhom. Jiena fit-tixtajin. U kemm hemm? 253. Għandu r-riżalt ġallu. 253? Eħe, John New York. Jiena tlajt flora wieħed. Emmek meta mort. Fliktar wieħed ħoli jiġifieri. Mala ma kellek żgħod kont taf l-oħrajn. X'imbagħad rajthom kollha. Għax rajthom kollha. Eżatt, eżatt. Rajthom kollha. Issa għandha xi nickname New York? Diapello. Ma tafux! X'inhu x'għattin Diapel? X'inhu l-nickname ta' New York? The Big Apple. The Big Apple, the big nafli hemm Apple fin-nofs iva, the Big Apple. Mhux the Apple. Ta' ratlek di hemm kont viċin, alright. The Big Apple. Għall-persuna fissata fuq. U le minix fissata x'mur darba hemm mhux bitini. U għandek tartaq jgħidula the capital of the world, the city that never sleeps, Gotham. Gotham mhux ta' Batman. Gotham għal jgħidula Gotham. Ta' Batman, beside the point, ma nafx. Ma nafx. Ma nafx. Issa, l-aħħar mistoqsija ta' l-Statue of Liberty. Kemm fija solars? X'fi? Solars. Solari! Sib tagħmlu l-pannelli magħha jien jinna. Naħseb ikunu viċin tax-xemx hemm fuq. Jien naf kemm fija solari, naf li kbira ħafna, ma nafx kemm fija solari. Ma tafx kemm fija solari. Taf kemm kienet kesħa meta mort ħdejja. Vera. Il-mowba il-istaġnal ma stajx numri tratti żew. Il-laħwina. Mela fija 93 meters. 93? Għax ma sibtix bis-solar sien meters. Kemm sabiħa tara minn fuq il-baħar hemmhekk. U anke tara fuq il-litrat sabiħa ħsab wara. Sabiħa vera. Aħseb wara. Kemm nixtieq nerġa' mmur. Abbattek iktar naħseb x'ismu issa hu. Ija ta' ħajja ma semmejt li xejn. U lemma memorjiż bih. Dak qatt ewwerwrek bil-bli għorik. Alla qas jien memorjiż bih urejtek hu. Eżatt, għandek raġun, għandek raġun. Mela, x'għad naraw, x'għad skyscrapers. Live bħalissa bil-wet live sabiħa fejn kont noqgħod jiena mill-x'ismu hawn mill-pjazza. Don toqgħod hemm żvej. Ġimgħa ġimgħa. Għamilna ġimgħa biss. U ma tinsija qatt. Ma kellix esperjenza sabiħa jiena u dieħla. Ma tantx tani welcome sabiħa. Għax ħasbuni ġejja minn xi nat xi pajjiż ieħor prattikament. Vera, kif ġejt l-airport jiġifieri. Wasalt l-airport il-customs, il-sħabi ħallewhom għaddejjin u forsi jiena x'għandi naqakarna ġun iktar forsi iktar mill-telan iktar skur ħasbuni li ġejja minn xi pajjiż. Minn xi pajjiż. U waqfuni hemmhekk mistoqsijiet. Jew iffanzjaw. Klieb iktar ma nibżam minnhom. Jew iffanzjaw. Jista' jkun. Għax hemm dawn kollha biondi. Mela, mela jiġu dik samra rajta, mela, mela. Ħanara u naqra. U ħallew ntawn il-welcome. Tawn il-welcome. U ma fottewlekx il-holiday. Laqgħa xejn. Dak laqgħa ħin. Laqgħa xejn. Mela il-corner ġiet fit mima. Grazzi Agnes. Grazzi tal-li ġejt. Grazzi tal-li ġejt. Thank you Lili. Għax għanna naqa corner u. Kona naqa corner. Dak il-fitħin li t-kwejn. Eżatt, eżatt, eżatt. U għax t-tajt kollox, u xe kultant ikun najs u. U ħafna. Mela, nidlin grazzjak. Nawgurali. Thank you, jank il-fitħi. Sabiħa. Salili għal-dandix. Ija, il-dandi. Fuq l-Skype nkelmu. Eħe, salili għal-dandi. Inservik, taħi. Mara ma jisibx il-ritratti għak bil-bikini, ta' għada. Mux ħajsi, pi, serraħlu rasu d-dandi, mux ħajsi. Jien, serraħ rasu, mux u. Mela, thank you very nice, hi. Morru għal-ġingi lissa.
Hello, it's Dean Agnes. Wakhiltna qara Svetlana x'kien qalt lek in-nickname ta' New York. Aw, xiejda. Ma din ma qaltlek xiejdilha d-dandiju. X'jgħidilha d-dandiju? Saqsija. Għax għandu bħal nicknames bħal pet names ngħidu l-għu. Meta nkellmu Skype jgħidli alright fruit tar. Jo alright fruit flan. Kam nuħu pjaċir, jo ħosra! Xlik nejb san? Għax, għax u jħob il-frott. U jħob il-frott, allura. Frut, flan. Darba, wej, għalli ma tħax għalik jgħidlek, ekk. Kuj nuħu għalik. Zbiħtan! Zbiħtan! Timmaġinak frutart? Għamela! Għamela! Għamela, iġifer ikun rrit jekon! Tara! Mela! Hello, għaffina, iġifer hello! Mela! Isma ninaqra, isma ninaqra. Wasal il-ħin l-immorru għan notice board. Aħna nġbru xie attivitajiet li tkunu battunna intom mit-telespettaturi ta' għanna diversi gruppi u individu li kunu ħajorganizzaw xie attività. Allura tajjeb illi naraw Espresso Notice Board un bat imorru għal-ftit reklami un bat nikkonkludu il-program ta' Nespresso fl-imkien ma' Svetlana u ma' Agnes, għalek inħedġiġkom tibqgħu magħna. Il-11 u 17 il-minuta aħna nġbarna unek Svetlana. Jekk tibda tiġi nhar ta' ġimgħa dal-ħin. Dejjem hekk inkunu. Xi ħaġa hekk wejn għax bħalissa junk food. Ħażin, ħażin, ħażin. Tkun għaddej on the go. Bħalissa dik dak li kellek. Tkun minn ħaġa l-oħra. Però tieħdu xalikom minn għalaw qed inħares. Ħajnejja qed. Mal-ewwel ibda mill-istart. Mbagħad immorru main course. Imma nista' nibda minn wara wejn. Tista', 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 hawn min jibda minn wara. Hawn min jibda minn wara ġifieri. Illum kollox jagħti. Mela, jiena qabel nibdew nikkonkludu nixtieq nirringrazzja lil ħafna telespettaturi Agnes di bis-serjetà. Ġifieri il-kumplament kont qed tikdeb. Kont qed nivvinta bħalma vvintajt int f'Agnes's Corner. Ta' ġifieri. Alla ma niġix nifqalek ħallek ta'. John of sħalqek intielek u ma tistax tgħidli li qed inkun pastaza fuq it-televiġin għax jgħidua. Smajton jien. Jgħidua. Ma jfissirx li tajjeb. Ma jfissirx li tajjeb. Imma la smajta fuq it-televiġin nista'. Imma ma jfissirx li tajjeb. Anzi, pjuttost mhux tajjeb. Isma naqra, jien nixtieq ningrazzja lit-telespettaturi kollha. Ġalluk ħadtina naqra Facebook. Illum kellna l darba oħra numru sabiħ ta' kummenti. Mhux ser naqrawhom kollha x'inkella nibqgħu nek sa' xi nofsinhar imma raw il-kummenti kollha li ddaħlu waqt il-programm ta' Nespresso. Grazzi minn qalbna tar-rispons tant pożittiv illi dejjem taddu il-programm Espresso ta' kull filgħodu. Issa tmun f'idej Vanessa biex nibdew bl-starter, main course u d-dessert. X'għamilna? Mela, l-ewwel bdejna bl-starter tal-kinwa. Jew kinowa kif jgħidilha wejn. Għamilnilu għallejna ftit ħaxix, zukkini, basla u bżaru isfar. U mbagħad wara żidna tadamhom għatta żgħira. Għattajna kollox żgħir biex ikompli mal-daqs tal-kinwa. Dik il-feta ċis, għandha maħħa u fakta. Flaħar farrak feta ċis fuq, tistgħu tagħmluha maħħa, jiena għamilt naqra fuq. U għamilt ftit nanieħ maħħa wkoll. Imorru għal main course? Main course. Tiġiġa bil-pesto. Tiġiġa kaprese. Mela, samna tiġiġa. Għandu għana għarja kara, għalli jaraw. Għamilna naqra sos tal-pesto, ta' dam u mozzarella u ħabaq ġewa. Naqra pesto fuq u għalġu l-forn. Il-patata l-istess, għattajni għarqiqa ħafna ma' basla maħħa. Naqra ilma jew stok, naqra zejt mel-ħubżar u għalġu l-forn ukoll. Patata qisu dejjem zittuha 15-20 minuta u tiġi ġa daqs 20 minuta wkoll. U naqra fażola għallejnija u mbagħad fit-taġem naqra tewma u naqra melħ. Imorru għad-deżerta milja ara xi ġimin. Ara xi ġimin. Ara xi ġimin. Mela, għax minn wara bdejt nara. Iktar u iktar. Għamme xi ġimin. Mela, għamilna r-repers tal-wontons, użajna sibna użu joħra li. Jibidi l-ġina tal-wontons. Tal-wontons, kemm għalejnija. Tista' tagħmlu għal-forn ukoll, imma tiġi toma differenti wkoll. Għalli ħafna. Kemm jista' jkun nipprova nitfa' l-forn, ma' kultant ma nexxilek. U naqra zokkor fuq ħadd daqsxejn żgħira taħlewwa. Mbagħad għamilna krema bil-mascarpone u l-jogurt tal-banana, l-istess użaw li tridu, toma li tridu. U mbagħad għamilt frott il-frawli kif ġi li għamilni, dak il-frawli frizajtu jien u tfajtu b'naqra ċokkor fuq in-nar u naqra kiwi.
Proset Vanessa, iċċassajt lejlik għalijena. Wara l-batata, iza skajkejper għamlita. Għal New York. Ħa applaus, bla dubju ta' xejn Vanessa. Infakrunkom, Vanessa, mela, ħanurukom naqra l-paġna ta' Facebook. Idħlu fuq l-paġna ta' Facebook, ħbieb, ta' jepeż jis espressini tagħna. Hemmhekk għandkom link biex titħlu fil-Facebook page ta' Vanessa li jisimha Vans Chopping Board. Tajjeb, hemmhekk hemm ukoll kompetizzjoni, mela ħatitħlu fuq il-Facebook page tagħna. Tajjeb, qed niżlu naħseb l-isfel nistgħu narawha. Qed niżlu l-isfel ħassibu l-link għall-Facebook page ta' Vanessa u hemmhekk hemm kompetizzjoni li tista' trebbaħkom hamper bi prodotti Alce Nero. Prodotti ta' kwalità li aħna nkanużaw fil-kċina tagħna, għamlu like fuq il-Facebook page ta' Vanessa u minn hemmhekk intom tkun tistgħu tieħdu sehem fil-kompetizzjoni. Illejla tħabbar fuq il-Facebook page tiegħek. Hemmhekk qed tidu sibu dik tajjeb. Kien hemm ħafna kummenti, ħafna likes, ħafna nies li partecipaw u lejla terpulat. U lejla xaħat minnkom jirbaħ il-ħin. Proset, Vanessa, sa dan it-tant jina nir-ringrazzja l-sponsors personali tijaj. Grazzi minn qalbi l-David Ezenti ta' suits tijaj li tini ta' kull-jum, ta' Zabbarot il-Vgura u Veleroad Birkirkar, Antonio's Barbershop, kif ukoll l-Optika Anno Ċalijiet. Nir-ringrazzja l-sponsors ta' Agnes Pandolfino, fidejk Agnes. L-Maris, hi tal-Herek Stations, toħod li sib xari, il-Xarmen ta' Gostit, tin il-ħwejjeġ, Josephine Tarrux ta' mill-Dwefer u Maruska tal-Acting Learning Station tal-Limnin ir-Reċta. Zet l-għana, għasanna fit-tmim, grazzi. Grazzi. Ejwa, hi, għandek ċaħġa zaħira. Smeg, nistax qed nisħajlu, dak il-monument li hemm il-Marsa ta' Balbi, waqib il-qeda, boċċa. Ek, isa, bada jizom, mideħ ma' spalti, u ġejna isna dik l-istax. O molle! Mela, o molle! Ħallik bil-monument. Ma' biex inti mintix boċċa bħalbi. Ħallik bil-monument. Għandek le. Għandek rigal, grazzi għal-Aġenda Malta, xaħġa. Stephen King, ta' biża dajdi mill-jide. Fidejk. Aħna wasalna, mela, dak għal hawnhekk. Thank you, thank you. Mela, aħna wasalna fit-tmim tal-programm, grazzi Svetlana tal-li kont magħna. Niltaqgħu ta'. Għandna fejn niltaqgħu f'dan il-jiem. Sa dan it-tant aħna nawguralkom il-weekend it-tajjeb nhar il-ħadd il-mass meeting fuq il-Fosos il-Furjana. Niltaqgħu fil-programm li jmiss. Ciao. Happy weekend! Ciao.